Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Kif tafu għadna fi żmien tal-luttu għal-mewt tal-Papa. Kien il-Papa Franġisku li ġie hawn ukoll u talab f'dan is-santwarju u propju illum sejrin nagħmlu il-qudiesa b'suffraġġju għall-Papa Franġisku. Ħuti ejjew għalhekk narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjużi fl-imħabba tagħna lejn Alla nitolbuh maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li twedna ħlas tajjeb u żżomm kelmtek. Ħares lejn il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku li inti għamiltu suċċessur ta' San Pietru u raj tal-Knisja tiegħek. Għatih li fis-sema jitenna għal dejjem bil-ġid tal-grazzja u l-ħnina tiegħek li ju kien amministratur fidil tiegħu fuq din l-art. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu u Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sinedriju u l-qassis il-kbir qalilhom: aħna għednielkom fuq li għednielkom biex ma talmux fuq dan l-isem. U waraw, issa mlejtu l-Ġerusalem bit-tagħlim tagħkom u tridu titfgħu fuqna il-ħtija ta' dem dan il-bniedem. Iżda Pietru flimkien mal-Apostli wieġeb u qal: jeħtieġ nobdu aktar lil Alla milli l-bnedmin. Alla ta' missirijietna qajjem lil Ġesu illi jintom qtiltuh billi dendiltuh mawda. Alla għollieħ bil-lemenija tiegħu u għamlu kap u salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispirtu Santu illi Alla ta' lil dawk illi jobduh. Lill-Apostli wara li tawhom is-swat ordnawlhom illi ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu. Imbagħad telquhom. Iżda huma ħarġu minn quddiem is-Sinedriju ferħana talli ġew meqjusa bħala nies li jistħoq ilhom li jkunu maqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Nollik mulej għax erfajtni
u ma ferraħx l-edewa tiegħi bija. Mulej tellajt li mill-mewt ir-ruħi, ħlistni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Alleluja, alleluja. Għannu lil mulej, ħbieb tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu, għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda qomor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-għajat ta' ferħ. Alleluja. Ismani mulej, u ħenna lija, kun mulej l-għajnuna tiegħi, indbdilt fi sfin il-għali tiegħi. Mulej Alla tiegħi, infaħrek għal dejjem. Alleluja. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni ħarist u minn madwar it-tron u l-ħlejjaq ħajjin u xjuħ smajt il-leħen ta' ħafna anġli li l-għad tagħhom kien għaxriet ta' eluf u eluf ta' eluf. Jgħidu bleħen qawwi, jistħoqlu l-ħaruf li kien maqtul li jirċievi l-qawwa u l-għana, l-erf u s-saħħa, u l-ġieħ u l-glorja u t-tifħir. U fis-sema fuq l-art, taħt l-art u fil-baħar, u l-ħlejja kollha li fihom smajthom jgħidu lil dak li qiegħed fuq it-tron u lil ħaruf jingħata t-tifħir u l-ġieħ u l-glorja u l-ħakma għal dejjem ta' dejjem. Erba' ħlejjaq ħajjin bdew iwieġbu Amen fil-waqt li xjuħ inxteħtu jagħtu qima. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom qumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Kristu qam mill-imwiet u li ħalaq id-dinja u fil-ħnina tiegħu salva lill-bnedmin kollha. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxipli tiegħu ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk. Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanel minn Kana tal-Galilea u li Zebedew u tnejn oħra mid-dixxipli tiegħu kienu fl-imkien. Xmun qalilhom sejjer nistat, qalulu ħanġu miegħek aħna wkoll. Marru rikbu id-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Qalilhom għandkom x'tieklu ħbieb? Le, wieġbuh. Qalilhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u issibu. Dawn wadbu x-xibka
u minn bagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-disċiplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru, il-mulej dan. Għalhekk xmum Pietru kif sema li kien il-mulej xeħed fuqu il-libsa ta' fuq għax kien għoddu weri u intefa' il-baħar. Id-disċipli l-oħra billi ma kienux imbeda wisq mill-art imma xi miltejn drieħ biss resqu bid-dajsa ikaxkru warajhom ix-xibka tal-ħut. Kif nislu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Għalilhom Ġesu, newlu l-hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm qbadtu. Xmun tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija 153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Għalilhom Ġesu, ejjew kulu. Imma ħadd mad-disċipli mas-sogra jistaqsih inti min int għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom. Hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-disċipli wara il-qawmien tiegħu mill-imwiet. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil Xmun, Xmun bin Ġwanni, tħobbni jint aktar minn dawn? Wieġbu, iva mulej, intaf li jinħobbok. Allu, ira il-ħrief tiegħi. Staqsiha t-tieni darba, Xmun bin Ġwanni, tħobbni jint? Wieġbu, iva mulej, inti taf li jinħobbok. Allu, ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih, Xmun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassa f'sa ta' qalb għaliex staqsih għat-tielet darba tħobbni u qallu, mulej, intaf kollox, intaf li jiena nħobbok. Qallu Ġesu, ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ inti tiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu is-sokta jgħidlu, ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum Puti Eżies għandna bħala protagonista il-Ġesu u l-figura ta' Pietru. Għalhekk ukoll li għażilna li illum nagħmlu l-qudiesa b'suffraġġju tas-suċċessur ta' Pietru, il-Papa Franġisku. Ekku meta nirrifletti ftit niftakar għaliex ħafna tkellmu u kidbu fuq il-Papa, min ipprova jfittex id-difett li kellu u ħafna oħra ippruvaw jaraw x'tagħlima ħallilna bħajtu. Issa huwa iż-żmien li jiena u int inwettaq dak li jgħallimni il-Papa. Inut li noqgħod imparla u nikteb. L-iskop kollu li jagħmel ħajtu l-Papa ma kienx biex nikdbu nitkellmu fuqu, il-koll nafu kemm kien omli. Imma kien biss jistedinna kontinwament biex aħna insiru nafu lil Kristu. Fid-diskors ħansemmi biss xi ħaġa żgħira mid-diskors li jagħmel propju hawnhekk quddiem is-santwarju ta' Pinu meta kien fostna. L-ewwel qabel kollox għallimna xi ħaġa sabiħa. L-ewwel ħaġa li jagħmel daħal hawnhekk, baqa' sejjer dirett fil-kappella, diġà kien beda jbati minn saqajh,
għad bil-qeda fuq is-siġġu u tefa' ħarstu fuq il-Madonna, imbagħad baxxa rasu u għad fi skiet. Din hija l-ewwel tagħlima li jeħtieġ li aħna nieħdu bis-serjetà. Kemm drabi aħna nidħlu fil-knejjes tagħna u nibdew ngħidu ħafna talb, ħafna paroli. Sakemm mhux darba u tnejn nidħlu jisna deħlin ġo xi pjazza, imparlaw mal-ħbieb u ma' min għandna magħna. Il-Papa għallimna biex dawn l-affarijiet inħalluhom man barra fuq it-suntier. Anke jekk iltqajt mal-ħbieb, issa narak hemm barra, nitkellmu hemm barra. U għallimna biex meta nidħlu l-Knisja, nidħlu biex nagħmlu esperjenza tal-preżenza ta' Alla f'ħajjitna. Infatti fid-diskors li huwa għamel ħanikwotah. L-ewwel qabel kollox ifakkarna u jgħid hawnhekk ħafna huma dawk li jiġu u jafdaw mal-Madonna id-dbatijiet u l-ferħ tagħhom u kulħadd iħossu mill-quh. Inti meta tidħol hawn tħossok mill-quh? Qed tagħti ċans biex tiltaqa' mal-Madonna ħalli l-Madonna tresqek lejn Ġesu, ħalli inti idduq il-ħnina tiegħu, l-imħabba tiegħu. Bħalissa propju anke f'dawn il-ħdud tal-Għid qegħdin nagħtu xi tifsir dwar dak kollu li jsir waqt il-Qudiesa, propju dak li qed nagħmel jien bħalissa. Jekk intbaħħtu meta aħna ġejna biex naqraw l-Evanġelju, omna kollha bil-wieqfa. Issa però waqt li qed nagħmel l-omilija qegħdin kollha bil-qiegħda. Għaliex? Inqum bil-wieqfa meta qed nisma' l-kelma tal-Alla dirett. Infatti min jaqra s-saċerdot anke l-lettur ma jgħidilniex dan li qed naqra jien jew dan qrajtu jien, imma jgħidilna il-kelma tal-mulej. Minn awwel mulej li qed ikellimni. U għalhekk jiena nqum bil-wieqfa biex nuri li jiena lest li nilqa' dik il-kelma tiegħu għax naf li dik il-kelma tiegħu li tmexxini. Tagħtini l-qawwa biex jien kif qalilna il-Papa nirbaħ u nagħmel kuraġġ biex nimxi akkosta dbatijiet li għaddej minnhom, akkosta l-problemi li għaddej minnhom. Imma nibqa' nimxi warajh fil-Vanġelu hawnhekk Pietru lil Pietru x'jgħidlu l-aħħar kelma li jgħidlu Ġesu. Ejja warajja. Din ma qalix biss il-Pietru eżies, imma qed jgħidha lili u lilek. Għalhekk l-omilija fil-Qudiesa, l-omilija fil-Qudiesa mhix biex intawlu l-Qudiesa. Inti meta tiltaqa' ma' xi ħbieb tmur bl-arloġġ u toqgħod tara kemm se ddumu titkellmu ma' xulxejn. Mhux tifirħu b'xulxejn u taqsmu qalbkom ma' xulxejn u tirrakkuntaw minn xi għaddejtu forsi anke snin ilu jew minn xi għaddej propju bħalissa. Id-dmir tas-saċerdot li jagħmel l-omilija hija propju din li jipprova bħalma jagħmel waiter fil-parties. Iqatta l-ikel u jiġi bil-gabarren biex inti tieħu biċċa. Alla ħares tiftakru il-Vanġelu kollu u dak kollu li qegħdin nagħmlu fil-Qudiesa, imma ħu biċċa. Għax żgur li f'dan il-Vanġelu hemm kelma li jekk inti tikola tagħtik ħajja ġdida. Din hija l-omilija eżies.
Dan hu dak li jgħallimna il-Papa Franġisku. Tantu hekk fid-diskors li jagħmel hawnhekk fuq it-Suntier. Huwa jgħid dan huwa essenzjali. X'inhu l-essenzjali? Il-ferħ tal-Knisja hu li tevanġelizza. Il-Knisja hija Knisja issib il-qofol tagħha meta twassal il-kelma ta' Ġesu lill-oħrajn. U l-Papa jagħmel din il-frażi. Għandna bżonn ta' fidi li timbena u tiġġedded fil-laqa personali ma' Kristu. Ejjew niftakruha din is-sentenza. Jien u int ta' kuljum għandi bżonn li l-fidi tiegħi tiġġedded, tikber. Ma nistax jien nibqa' nara anke l-affarijiet tal-Knisja il-fidi tiegħi bħal meta kont tifel ċkejken. Jiena u int irridu nikbru fil-fidi tagħna, irridu nimmaturaw. U kif nikber u nimmatura fil-fidi tiegħi? Billi jien nidħol f'laqa personali ma' Ġesu. Kif rajna Pietru. Il-Vanġelu tal-lum jurina lil Pietru qiegħed fid-dialogu personali ma' Ġesu. Ġesu jgħidlu tħobbni int. Ma din qed jgħidha lili u lilek. Tħobbni int. Inti dak li qed tagħmlu għax tħobbni jew għax tibża minni. Għax tibża li ħadd tagħmel id-dnub. Hawn hi d-differenza. U Pietru bis-sempliċità kollha jgħidlu tħobbni, iva, jiena nħobbok. Għat-tieni darba jgħidlu l-istess ħaġa. Għat-tielet darba jiddubita Pietru. U jgħidha għax qed jistaqsini daqshekk. Imma x'jgħidlu Pietru? Araw kemm daħal fil-personalità f'rapport intimu ma' Ġesu. Mulej, intaf kollox. Intaf li jiena nħobbok. Intaf kif inħobbok jien. Intafni minn barra u minn ġewwa. Kemm issa ħaġa sabiħa. Li kull meta nidħlu hawn f'din is-santwarju, kull meta mmur f'xi knisja, mhux immur nisma' l-quddiesa għax ta' bil-fors. Dak meta konna żgħar. Inti anke meta tkun żgħir, il-ġenituri tiegħek qabdulek idejk u għamlulek ċertu liġijiet sakemm titgħallem timxi waħdek. Ma jeħtieġ li l-fidi tagħna tikber, tiġġedded. Jeħtieġ li nidħol f'rapport personali mal-Mulej Ġesu. Jalla hekk il-quddies tagħna, l-attendenza tagħna ma tkunx attendenza għax imdorri, għax hekk is-soltu nagħmel jew għax ta' bil-fors. Imma tkun Mulej, jiena ġejt hawn għax naf li inti tħobbni. Dak li qed nagħmel qed nagħmlu bimħabba lejk għall-imħabba kbira li inti għandek lejja. U l-Mulej Ġesu jgħidilna mhux il-bieraħ ma ġejtx knisja jew il-ħadd l-għadda, imma mill-ġdid qed jgħidlek ibqa' mixi warajja. Ejja warajja. Tieqafx imma, taqtax qalbek, kompli fittixni, kompli ejja warajja u issib il-paċi u lena li inti tant tixtieq. Jewħuti nistqarru iġġeddu il-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art
dak kollu li jider u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben li jum imweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-liben u li tkellem f'hom mill-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Eżies ejjew nagħtu ġieħu glorja lil qawwa ta' Alla Missierna li qiegħed fuq it-tron tiegħu lill-Ibnu Ġesu il-ħaruf tal-għejd is-sagrifikat għalina. Nitolbuk mulej biex tilqa ir-ruħa għażiża tal-Papa Franġisku u li fuq din l-art kien il-vigarju tiegħek. Ilqgħu għandek ħalli gawdi ilena tad-dawl tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tibgħat l-Ispirtu tiegħek fuq il-Knisja ħalli fil-konklavi li sejjer jibda nhar l-Erba' propju hekk il-kardinali jażlu is-suċċessur ta' Pietru skont il-qalb u r-rieda tiegħek. Nitolbu. Nitolbu għal aktar vokazzjonijiet. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek fil-qalb taż-żgħażagħ tagħna. Għamel li huma wkoll jilqgħu l-istedina tiegħek biex jimxu u jiddedikaw ħajjithom għalik. Nitolbu. Għalina l-koll li nġbarna hawn għaliex aħna l-maħbubin tiegħek, għaliex aħna ġejna mistiedna għall-ikla li jint ħejjejt għalina. Ħadd tkun tassew l-Ewkaristija l-għejxien tagħna. Nitolbu. Fiskiet kull wieħed u waħda minna iressaq it-talbiet tiegħu. Missier ħanin kabbar fina id-dawl tal-fidi biex fis-sinjali sagramentali tal-Knisja narfu lil-libnek li jkompli jmexxina sal-kemm naslu fil-glorja tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
U Alla, fit-tiba tiegħek mulej, ilqa' s-sagrifiċċju ta' tpattija li se nofrulek biex tagħti l-ħlas tal-għena bla tmiem lil qaddej tiegħek il-Papa Franġisku u xerret fuqna id-doni tal-ħniena u tal-grazzja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni dejjem. Nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għej tagħna. Wara s-sagrifiċċju u l-mewt tiegħu huwa qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja, bla qiegħda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala l-avukat tagħna ma jiqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għejt imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda jitennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Hija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewijiet. Għaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddi salek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni mqattsa Alla Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ma nafx għax staqsejtu kif jista' jien nagħti ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem lill-Alla. Billi nipprova nagħmel ħilti biex dak li se ngħid f'din it-talba tal-missierna ma jkunx biss paroli imma nwettqu fil-ħajja tiegħi ta' kuljum. Billi nipprova nagħmel dak li jitlob minni Alla, billi nħobbu nirrispettaw lil xulxin saħansitra anke naħfru lil min għamlilna d-deni. U għalhekk ejjew flimkien nitolbu u ngħidu: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi salt natek, ikun li tritjent kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħenjien aħna li ġejna mistiedna għal din l-ikla tal-mulej. Dejk il-muwada.
nitolbu. Tmajtna mulej bis-sagrament tal-għaqda qaddisa tagħna miegħek. Ilqa' filena tal-merħla tiegħek fis-sema lil qaddej tiegħek il-Papa Franġisku li fuq din l-art għamiltu pedament li jidher tal-għaqda tal-Knisja tiegħek. Bi Kristus Jedna. Nixtieq nagħmlilkom xi avviżi. Kif tafu din il-ġimgħa tħabbret ukoll il-mewt ta' Dun Beneditt Camilleri li kien għal 34 sena rettur hawnhekk ta' dan is-santwarju. Miet l-Awstralja fejn hu kien stess bena knisja biex titana. Walek għada fil-5 ta' filgħaxija sejra ssir il-qudiesa b'suffraġġju għalih immexxija mill-isqof ta' Għawdex. Hekk inħeġġiġkom biex inżommuh dejjem fit-talb tagħna. Nhar l-erba li ġejja jibdew l-erbat tal-Madonna ta' Pino. Hija wkoll il-ġurnata li fija jibda l-konklavi fejn il-kardinali jidħlu ġewwa l-Kappella Sistina biex jażlu il-Papa il-ġdid. Jew għalhekk nitolbu biex ikollna immexxej ġdid, ikollna Papa bniedem bħal papijiet kollha ta' qablu għad-disin li jkomplu jħeġġuna biex nimxu wara Kristu. U għalhekk matul din il-ġimgħa f'dan il-weekend suppost mal-bulletin irċivejtu il-programm tal-erbat. Min forsi ma wasallux jista' jieħu wieħed minn fuq il-mejda hemm misfel. Hemm misfel ukoll fuq il-mejda l-ewwel mejda li tilħqu hemm ir-ritratt tal-Papa u hemm ukoll il-ktieb tal-konduljanzi. Min irid jikteb xi messaġġ jew xi tagħlima li ħamant il-Papa Franġisku jista' jiktibha hemmhekk f'dak il-ktieb biex imbagħad dak jinbagħat lin-Nunzjatura Apostolika. Għal min huwa f'saħħtu inħeġġuh biex għada imur jagħti id-demm bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Ħanejdilkom ftit biss fil-qosor il-ħinijiet tal-erbat. Issa kull nhar terba ħanibdew mixja ta' 15 l-erba li trid twassalna għal festa għażiża tal-Għid tal-Assunta. Is-santwarju jiftaħ fil-4:30 ta' filgħodu u jala fil-10 ta' bil-lejl. Il-quddies ikun hekk filgħodu fil-5, fis-6, fis-7:30, fit-8 u fid-9:30. Imbagħad bejn il-11 u l-4:30 ikun hemm l-adorazzjoni. Il-quddies fil-għaxija ikun fil-5, fis-6:30 u fit-8 ta' bil-lejl. Kif qedtilkom imbagħad is-santwarju jagħlaq bil-barka sagramentali fil-10 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.